Il-kap nazzjonalista Simon Busuttil qed jaħdem biex jikkonvinċi lil Edwin Vassallo jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fil-Mosta. Biex jikkonvinċu lil Edwin Vassallo jitfa' l-kandidatura tiegħu, Busuttil u ta' madwaru qed jgħidulu li ċ-ċansu li jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkollu l-maġġoranza fil-Mosta, is-sindku ikunu. Edwin Vassallo kien membru fil-kabinett ta' Lorenz Gonzi u fl-aħħar elezzjoni ma kienx elett. Imkejjen fil-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta iddikjaraw li l-ikbar dilemma għal Vassallo hija dik li mill-Parlament issa se jmur lura għall-Kunsilli Lokali fejn beda l-karriera politika tiegħu. Iżda jidher li l-Partit Nazzjonalista għandu diffikultà biex isib biżżejjed kandidati ġodda u ta' stoffa f'waħda mill-ikbar lokalitajiet f'Malta, u għalhekk din l-insistenza biex Vassallo jikkontesta. Dan anke għaliex is-sindku preżenti it-tabiba Shirley Farrugia qed tgħid li mhix se terġa' tikkontesta. Għalkemm l-imkejjen tagħna qalu li mhux jeskludu li fl-aħħar mill-aħħar ikollha tagħmel dan. Dan minkejja l-kritika li qiegħda taffaċċja għal mod kif mexxiet il-Kunsill Lokali.